Din is-sena qed jiggradwaw 1718 student mill-Università ta' Malta, numru li fi kliem l-Università qed ikompli jikkonferma x-xogħol kbir li jsir minn din l-ogħla istituzzjoni edukattiva fil-pajjiż. B'kollox kienu 657 raġel li gradwaw fil-waqt li kien hemm 1057 mara. 257 minn dawn l-istudenti gradwaw mill-Fakultà tal-Ekonomija u l-Accounts, 193 mill-Fakultà tal-Arti, 186 fix-Xjenza u 169 mill-Kors tal-Liġi. Matul il-jum, id-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fetħet il-bibien tagħha l-gradwati bl-istudenti tal-BCom, tal-Ekonomija u tal-Inġinerija jiċċelebraw is-suċċess akademiku tagħhom flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch. Alex Borch laqal il-dawn l-istudenti u iċċelebra magħhom dan il-pass tant importanti għalihom, pass li jfisser li issa għandhom iċ-ċertifikat mill-Università ta' Malta li tant ħadmu għalih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch awguralhom għall-futur fil-waqt li saħaq illi dan is-suċċess akademiku ser ikun l-xprun tal-bidla f'pajjiżna. Intant matul il-jum aktar gradwati mill-Università ta' Malta ċelebraw dawn is-suċċessi li kisbu flimkien fil-kors tagħhom. Dan hekk kif issoktaw mhux biss il-gradwazzjonijiet iżda anki l-baskets tradizzjonali.